l-għodwa tajba u tmiem il-ġimgħa tajjeb. Nilqakom għall-qudiesa tal-lum immexxija qed infakru lil San Ġosafat, wieħed mill-isqfijiet tal-Ukrajna u martri li ħadem għall-għaqda tal-Knisja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum it-tifkira ta' San Ġosafat Isqof u Martri, twieled fl-1580 minn ġenituri ortodossi, mbagħad ħaddan il-fidi kattolika, ġurnat saċerdotu Isqof u ħadem ħafna għall-għaqda fil-Knisja Kattolika u anki biex taħajtu wkoll bħala raj tal-poplu. Miet età pjuttost żgħira ta' 43 sena, propjament ġie maqtul waqt żjara pastorali li kien qed jagħmel f'post li llum huwa parti mill-Bjelorussja. U sentej oħra niċċelebraw l-400 sena mill-mewt tiegħu. Tolbu ispirati minn dan ir-raj li l-Knisja jkollha ħafna rajja ġenerużi li jagħtu ħajjithom għall-poplu ta' Alla. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraqtini qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Anqal mulej fil-Knisja tiegħek l-Ispirtu li bih imlejt lil San Ġosafat biex taħajtu għal merħla tiegħek. U bit-talb tiegħu qawwina bl-istess spirtu ħalli ma nsibux bitqila li aħna wkoll nagħtu ħajjitna l-ħutna. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Irf. Tassew boloħ minn twelidhom dawk kollha li ma għarfux l-Alla u mill-ħwejjeġ tajba li jidhru ma waslux biex jarfu lil dak li hu. Lanqas għarfu minn għamilhom huma u jarawhom b'għajnejhom. Imbagħad in-nar, ir-riħ, l-arja ħafifa, id-dawra tal-kwiekeb, il-mewġa qawwija, id-dawl tas-sema li jmexxi d-dinja, lil dawn ħasbuhom Allat. Jekk ħasbuhom Allat għax taxqu biġmielhom, imisshom jifhmu kemm huwa aħjar minnhom is-sit tagħhom. Għax min ħalaqhom u l-bidu ta' kull ġmiel. Jekk jistaġbu bil-qawwa u l-ħidma tagħhom, imisshom jindunaw minnhom kemm huwa aqwa dak li jagħmilhom. Għax fil-kobor u l-ġmiel tal-ħlejja jinaraf bħal fi ġbija dak li jagħmilhom. Imma dan mhuwiex ta' min ilumhom wisq. Għandhom nejn ħarġu mit-triq it-tajba huma u jfittxu l-Alla bix-xewqa li jsibuh. Ifittxu bir-reqqa l-imejjel tiegħu, iżda tħawdu b'dak li raw fihom daqskemm huma sbieħ. Imma lanqas dawn huma ta' min jadirhom. Għax jekk setgħu jarfu daqshekk u jħadmu moħħhom fuq il-ħolqien, kif ma sabux aktar malajr is-sit tiegħu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, is-smewwiet ixandru il-glorja ta' Alla. Is-smewwiet ixandru il-glorja ta' Alla. Is-smewwiet ixandru il-glorja ta' Alla, hemm il-idejh tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif.
Is-smewwiet ixandru l-glorja ta' Alla. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax, mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jixteret kliemhom. Is-smewwiet ixandru l-glorja ta' Alla. Qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu bħalma ġara fi żmien Noè, hekk ukoll jiġri fi żmien bin il-bniedem. Kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu, sa dakinhar li Noè daħal fl-arka, imbagħad ġie d-diluvju u qeredhom il-koll. L-istess bħalma ġara fi żmien Lot. Kienu jieklu, jixorbu, jixtru, ibjaw, iħawlu, jibnu. Imma dakinhar li Lot ħareġ minn Sodoma, Alla bagħat ċita ta' nar u kubrit mis-sema u qeredhom il-koll. Hekk ikun il-jum li fih jidher bin il-bniedem. F'dak il-jum min ikun fuq il-bejt u jkollu ħwejġu ġewwa fid-dar, iqis li ma jinżilx joħodhom. Hekk ukoll min ikun fir-raba, iqis li ma jerġax lura. Ftakru fil-mara ta' Lot. Min ifittex isalva ħajtu jitlifa. Iżda min jitlifa isalva. Jgħidilkom li f'dak il-lejl tnejn ikunu f'sodda waħda, wieħed minnhom jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jitħnu flimkien, waħda minnhom tittieħed u l-oħra titħalla. Qalulu fejn mulej? U weġibhom fejn ikun hemm il-ġisem mejjed, hemm l-isqra jinġabru. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għandu mnejn dan il-kliem ta' Ġesu lilna ibeżżana u joħloq fina ansjetà. Speċjalment meta jsemmi x'ġara fi żmien Noè, dak id-dilluvju, u x'ġara lil Sodoma meta Alla qeredha. U iktar meta Ġesu juri kif dak li ġara ma kinux jafu bih ħafna qabel f'daqqa waħda. Ħadhom għall-arrieda lil dawn in-nies. F'waqt Ġesu jgħid li dawna kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu għażmien Noè. U mbagħad meta jitkellem fuq Sodoma jgħid kienu jieklu u jixorbu, jixtru, ibjaw, iħawlu, jibnu. Qed jgħid dawn kienu qed jgħixu l-ħajja ordinarja tagħhom. Mbagħad hemmhekk propju meta ma setgħux jipprevedu se jiġri ġara dak li ġara. X'inhu il-messaġġ li jagħti lilna Ġesu llum? U qed jgħid li notaw dawn kienu qed jagħmlu affarijiet tajbin hawnhekk li jsemmi Ġesu, jieklu jixorbu u affarijiet l-oħra li jsemmi. Kienu qegħdin jgħixu il-ħajja ordinarja tagħhom imma li ġralhom kien li kienu aljenati. Mela tant meħudin bil-ħajja normali tagħhom li warbu lil Alla insew lilu. Bħalma smajna wkoll fl-ewwel qari fil-ktieb tal-Erf fejn jgħid dawk in-nies illi waqfu fuq il-ħolqien u nsew il-ħallieq. Raw dak li hu ta' ġmiel, ta' qawwa u nsew minnu sit l-għajn tal-ġmiel u tal-qawwa. U dawn l-istess. U allura għax għexu ħajja medija b'dawn l-affarijiet għexu aljenati minn Alla.
U dak hu l-messaġġ li jagħti lilna l-mulej jgħidilna tgħixux aljenati, għixu maquda ma' Alla. Fil-ħajja ordinarja tagħkom għixu maquda miegħu. Fil-fatt Ġesu jisemmi jiklu u jixorbu. Niftakru dak li qal San Pawl fl-ewwel ittra lill-Korintin meta jgħid sew jekk tieklu, sew jekk tixorbu, tagħmlu x'tagħmlu, għamlu kollox għall-glorja ta' Alla. U meta ngħixu hekk aħna, meta ngħixu maqudin mal-mulej, imbagħad se nibżgħu meta naħsbu fuq il-futur jew fuq l-aħħar tad-dinja jew fuq il-miġja ta' bil il-bniedem, se nibżgħu ma jkunx għalfejn nibżgħu jekk ngħixu aħna maqudin miegħu. U għalhekk fil-kelma tiegħu Ġesu qed isejħilna għal deċiżjoni mhux għal disperazzjoni. Mhux qed isejħilna biex aħna nibżgħu nintlew b'ansjetà meta naħsbu fuq il-futur, imma biex nieħdu deċiżjoni tajba, jiġifieri li ngħixu tassew maqudin miegħu, li nagħmlu għall-glorja tiegħu u li fil-ħajja ordinarja ta' kuljum ngħixu tassew dan l-ispirtu tiegħu. U li nieħdu dawk id-deċiżjonijiet neċessarji li hu jitlob minna għal ġid tagħna u għal ġid tal-oħrajn. Biex insemmi ħaġa waħda li tidħol naqra wkoll mal-Evanġelju tal-lum, Alla jsejħilna biex nipproteġu l-ħolqien, inħarsu l-ħolqien, in-natura. U diversi diżastri li aħna llum insejħu naturali huma maħluqa mill-bniedem ma' konsegwenza ta' traskoraġni, tal-egoiżmu, tar-reba, tal-ħasen tal-bniedem. U għalhekk aħna importanti li nieħdu id-deċiżjonijiet li jitlob minna l-mulej llum. Hu pereżempju it-tibdil fil-klima li tant nitkellmu llum fuq dan is-suġġett bir-raġun. Ma mhux għax il-mulej qal ħanibdilhom il-klima lin-nies ma' konsegwenza tad-deċiżjonijiet żbaljati u ħajja żbaljata tal-bnedmin. U għalhekk huwa importanti anke dawn id-deċiżjonijiet illi jorbtu ma' dak li Alla jitlob minna. Tolbu l-mulej illum f'din il-quddiesa biex jgħinna ma ngħixux ħajja aljenati minnu, imma dejjem niftakru li hu lajn ta' kull ġid, allura nintrabtu miegħu, jgħinna biex nużaw tajjeb il-ġid tal-art mod li qatt ma nitilfu il-ġid li jibqa' dejjem u biex nieħdu dawk id-deċiżjonijiet li jitlob minna hu llum ispirati tassew mill-kelma tiegħu. Irresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' San Ġosafat nitolbuk mulej għal dawk l-insara li huma ippersegwitati minħabba il-fidi tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll mulej biex issaħħaħ l-għaqda fil-Knisja tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-morda kollha fid-djar u fl-isptarijiet kemm dawk li qegħdin Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu fit-tbatija tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nieħdu dawk id-deċiżjonijiet li inti titlob minna ħalli inkunu ispirati mill-kelma tiegħek f'dak li nagħmlu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiffiru glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla taħnina bla tarf, sawwab il-barka tiegħek fuq dawn l-offerti u wettaqna fil-fidi tiegħek li San Ġosafat stqarra sat-tixrid ta' demmu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nizzu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa f'xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr għaliex San Ġosafat ħal martirju għall-isqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-immejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej intelajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqtuk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqtu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsa Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli ma' San Ġosafat u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess Missier tagħna. Missierna inti fis-smawwiet, jitqaddes ismek, tiġi salvatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsa ta' kuljum atina llum, għaffrinna tubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna bid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hi s-salbna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Issa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħnalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħnalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina Mulej li dil-mejda tas-sema timlina bl-ispirtu tal-qawwa u s-slim biex fuq l-eżempju ta' San Ġosafat bil-qalb kollha nagħtu ħajjitna l-ġieħ u l-għaqda ta' Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-Mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Bħalissa il-Knisja f'Malta għaddejja minn proċess ta' tiġdid biex tkompli tkun knisja li tisma', li tilqa', li takkumpanja u knisja li toħroġ. Għal aktar dettalji żur vjaġġ.knisja.mt. Isperati mit San Ġosafat li tiegħu nagħmlu tifkira llum nitolbu llum għall-għaqda fil-Knisja. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. U ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lill-minuħa għalina, la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, klopalina midinbin, issa
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minna tal-infern. U ġenera kollha u dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Ikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minna tal-infern. U ġenera kollha u dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja l-avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija.
Skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Simma dik Marija bi grazzja mimnija il-mulejmija kien birk inti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina midinbin, issaw fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għattihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem id-dililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftan li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftan li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftan li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddijatijek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol lina fit-taqbida kun int lejnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-teffin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba li San Ġusepp slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħin u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santo Rocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani. Itlob għalina. San Josaphat.
itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus saħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.